twaqqif ta' kummissjoni għal politika u strateġija ta' tfal, tibdil fl-uffiċċju ta' kummissarju ta' tfal, kummissjoni biex tevalwa s-sitwazzjonijiet u anomaliji li jeżistu fil-pensjonijiet inkluż dawk tas-servizzi, sejħa għal iktar sodod fid-djar privati għall-anzjani. Dawn kienu wħud mill-inizzjattivi li tħabbru mill-Ministru għall-Familja u s-Sigurta Soċjali Marie Louise Coleiro Preca u mis-segretarju parlamentari Franco Mercieca waqt laqgħa ta' konsultazzjoni mis-sensiela Gvern Li Jisma. Il-Ministru Marie Louise Coleiro Preca semmiet il-problemi finanzjarji li sabet fl-awtorità tad-djar illi rriżulta li għandha deficit ta' 2 miljun euro u commitments oħra li ammontaw għal 5 miljun euro. B'mod partikolari, il-Ministru qalet li skema kiri ma kienx sostenibli. L-awtorità tad-djar għandha madwar 730 dar fi stat ta' periklu illi jeħtieġu manutenzjoni li trid issir qabel l-istaġun tax-xitwa. Hija semmiet li fost l-isfidi fl-akkomodazzjoni soċjali hemm it-talbiet tal-fuq minn 2800 familja li għadhom qed ifittxu post alternattiv biex jgħixu aħjar. Tajjeb li ngħidilkom li ġi stabbilit li l-autorità tħallit b'żewġ miljuni deficit dak li huwa prima faċe f'dan l-istadju sa Diċembru tas-sena li għaddiet. Ukoll jekk minn ftit riċerka li stajna nagħmlu għaliex sfortunatament anke s-sistemi ta' kif nikkollektjaw id-data, etc., man ħames sistemi ta' IT ġol istessa awtorità tad-djar li ma jaħdmux ma' xulxin. Sa dan it-tant imma tħallejna wkoll sa Marzu ta' din is-sena b'2848 familja tfittex post alternattiv soċjali. Tħallejna wkoll għandna ħut minnhom daw ilhom fuq il-listi tal-Housing Authority għal dan l-aħħar 20 sena, 15-il sena, substandard housing, etc. Sibna ma wiċċna 730 struttura perikuluża li hemm nies ukoll jgħixu fihom. U allura ridna bil-fors namlu prioritajiet. Il-Ministru Coleiro Preca qalet li ħatret kummissjoni għal politika u strateġija ta' tfal u kien se jsir tibdil fl-uffiċċju tal-Kummissarju ta' tfal. Twaqfet ukoll kummissjoni bilan li tanalizza s-sitwazzjoni tal-pensjonijiet u l-pensjonijiet tas-servizzi fil-waqt li l-grupp strateġiku tal-pensjonijiet se jibqa' jevalwa s-sitwazzjoni ġenerali tal-pensjonijiet u jżomm konsultazzjoni ma' kull min huwa involut. Meta referit għall-isptar San Vincenz de Paul, il-Ministru Coleiro Preca qalet li wara li sar awditjar f'dan l-isptar instab li kien hemm bosta nuqqasijiet li mal-ewwel ġew indirizzati. Bħala eżempju semmiet kif il-klinika tad-dentistrija ma kienx attrezzata fil-livelli mixtieqa fejn materjal użat kien qed jintrema fil-post stess u joħloq periklu għas-saħħa. Il-Ministru ċaħdet illi kien hemm xi transfers vendikattivi fl-isptar ta' San Vincenz de Paul. Hija qalet li kien hemm 85 transfer li 70 minnhom saru fuq it-talba tal-impjegati infushom. Hija stidnet lill-Oppożizzjoni biex tindika li ma transfers kienu vendikattivi kif allegaw. Min-naħa tas-segretarju parlamentari Franco Mercieca ħabbar li s-segretarjat parlamentari tiegħu kien se joħroġ sejħa għal espressjoni ta' interess biex ikunu provduti 300 sodda fi sptarijiet privati biex jintużaw għal kura tal-anzjani li huma dipendenti. Huwa qal ukoll li kienet qed issir reviżjoni tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni Dizabilta, bilan li din ma tibqax taqdi l-funzjoni ta' regolatur u fl-istess waqt toffri servizzi. Il-funzjoni tagħha għandha tkun dik ta' regolatur. Barra minn hekk huwa qal li diġà beda jsir xogħol biex jittiebu ċertu servizzi bħalma huma Meals on Wheels u s-servizzi provduti minn djar tal-anzjani fejn tinħass li hemm telqa bħal fil-każ tad-dar fraħal ġdid. L-aħħar residenza li fetħet illi għanda fija n-nies hija fit 2003. War mit 2003 l-hawn, jiġifieri dal-aħħar xar snin, ma fetħitx residenza waħda biex takkomoda nies b'diżabilità. Dik ta' Birżebbuġa kienet messa in xena, kienet għar-ritratti għal qabel elezzjoni, vote catcher, u fil-fatt aħna xi mmorna hemmhekk sibna laqqas bi aċċessibbli għal persuni b'diżabilità ħassa barra kemm tista' jkun hemm persuni b'diżabilità fija, jiġifieri hemm biċċa ta' tarax biex tidħol fija. Anki nisibu diffiċi biex tidħol din il-residenza. Semma wkoll il-Paula Day Center. Paula Day Center jiena mort ukoll kif marret Mer Louise. Jiena ddiskustajt ruħi għaliex rajt erja kbira, center enormi u mbagħad kamra waħda fejn fija allokati 35 persuna b'diżabilità, mbagħad għandek games room, gym,
għandek swimming pool hemm Hemelstead li jista' jintuża u internet room fejn tista' jintuża u dan mhumiex użati, mhumiex aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Huwa fisser kif dawn is-setturi tal-anzjanità u diżabilità jistgħu joffru karriri liż-żgħażagħ. Matul il-laqgħa saru diversi interventi fej semmew il-problemi ta' parkeċċ għal persuni b'diżabilità, l-abbużi li jsiru bil-kart tal-blu, kif ukoll iħtieġa ta' żieda fil-pensjoni tad-dizabilta.